Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem il-kull wieħed u waħda minnkom li qed tissieħbu magħna f'dil qudiesa fiċ-ċelebrazzjoni sakramentali ta' tbatija l-mewt u l-qawmien ta' Kristu minn bejn l-imwiet. Illum għal darb'oħra fl-Evanġelju Ġesu qed jistedinna biex nidħlu fil-qalb tiegħu. Meta jkompli jaqsam mal-apostli u magħna dak li huwa tant għażiż għalih u li huwa ta' ġid għalina. U l-istess jagħmel San Pawl fl-ewwel qari tal-lum mill-Atti tal-Apostli fejn ukoll qiegħed jiftaħ qalbu mas-saċerdoti ta' Efesu u jagħtihom l-aħħar pariri u jurihom l-għoża u l-imħabba tiegħu. Ejjew aħna nitlu f'dan l-ispirtu. Ejjew aħna nkomplu nħejju ruħna għal festa għażiża ta' Għid il-50 il-ħadd li ġej, il-miġja tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ħenna lina mulej għax nibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek U s-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Fit-tjieba tiegħek u Alla ħanin żomm il-Knisja tiegħek miġmuha fl-Ispirtu Santu biex tintrabat miegħek b'qalba kollha u tkun maquda b'rieda waħda u safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: Ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispirtu Santu għamilkom assiesa tagħha biex tirgħu il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jiena naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfruhilix. U minn fostkom stess għad iqumu wħud li jgħallmu dak li hu kontra s-sewwa, bil-ħsieb li jdawru d-dixxipli għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaftu nwissi bidmugħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu
Dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma jkonsagrati lilu. Fidda, deb u l-biss ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom. Intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadu mal-ħtiġijiet tiegħu ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol liebes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil minnu fil-bżonn waqt li niftakru fi kliem il-Mulej Ġesu li qal min jagħti u aktar ħieni minn min jieħu. Kif temm jgħid dan niżel arkubtejh jitlob magħhom il-koll. Imbagħad infexxew il-koll f'bikja kbira u bdew janqu lil Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Nidu flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Ibatu Alla il-qawwa tiegħek, wettaqu Alla dik il-qawwa li ħaddim talina. Lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm għali kislaten iġibu lotjiet. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla, faħru bid-daq lil Sidi l-Mulej, lil dak li jirkeb fuq ismewwiet ta' dejjem. Arawh se jsemma leħnu, leħen qawwi, għarfu l-qawwa ta' Alla. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, fis-smewwiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu, u Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Il-kelma tiegħek Mulej hi l-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema talab u qal: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni. U jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlif bin it-telfin biex isseħħ l-Iskrittura. Imma issa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena minix tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja, imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien minix tad-dinja. Qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi il-verità. Kif inti bat lili fid-dinja hekk jien bat lilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu imqazzin permezz tal-verità. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Għalkemm illum għandna tant mezzi ta' komunikazzjoni li jagħmluha faċli nibqgħu f'kuntatt ma' xulxin, mhux biss billi nisimgħu l-vuċi ta' xulxin, imma anke li naraw lil xulxin fil-mument li nkun qegħdin inċemplu. Xorta waħda meta xi ħadd mill-qraba tagħna u xi ħadd għażiż ħafna lina jkun ħajsifer fit-tul għal studju, għal xogħol, għal raġuni jew oħra, xorta waħda il-qalb tiegħek tingħafas. U dak li smajna llum fl-ewwel qari tant huwa sabiħ.
Ġasmajna l-ewwel parti ta' dis-sil tal-bieraħ. Meta San Pawl huwa jtemm it-tielet vjaġġ missjonarju tiegħu, kien se jinfired, kien se jitlaq minn Miletu li kien port importanti fit-Turkija tal-lum. U l-qassisin, is-saċerdoti ta' Efesu, belt importanti oħra mhux il-bogħod ħafna, marru jsellmulu. U San Pawl qiegħed propju jiftaħ qalbu magħhom. Qiegħed jagħtihom il-pariri, ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispiritu Santu għamilkom assisa tagħha biex tkunu responsabbli għaliha. U jkompli jgħidilhom fostkom jitlu anki l-pub qalila li jattakkaw il-merħla. Min fostkom stess tuqumu xi wħud li jgħallmu dak li hu kontra s-sewwa bil-ksieb li jdawru d-dixxipli għal warahom. Ara qed jiftħilhom għajnejhom, jgħidilhom anzi wkoll għalhekk jiftħu għajnejkom. Ftakar kemm jiena għamilt magħkom. Qed jagħtihom l-aħħar pariri. Qed propju daħħal dawn sħabu saċerdoti fil-qalb tiegħu. Dan huwa l-Apostlu missierna San Pawl. Imma anki llum u tul is-sekli tant u tant mhux biss isfijiet jew saċerdoti, ma tant lajċi, tant persuni ta' ħajja konsagrata, tant missirijiet u ommijiet ta' familja għamlu din l-istess esperjenza fejn huma qegħdin jiftħu qalbhom, jugu dik l-għoża kif nippruvaw nagħmlu aħna f'tant esperjenzi ta' ħajjitna, tant imħabba, tant għoża, tant sentimenti ta' għotja li ma tkunx biss bil-kliem, imma tkun tassew. Dak li qed jesprimi hawnhekk San Pawl, imma dal-kliem mhux il-bogħod minna, dal-kliem tgħixu intom ukoll, nippruvaw ngħixu aħna lkoll. San Pawl li qiegħed jagħti allura it-testament tiegħu, it-testament spiritwali tiegħu lis-saċerdoti ta' Efesu. Kemmu sabil aħna wkoll ma' kull min niltaqgħu nagħtu din it-toma tajba. Ngħixu l-għotja tagħna nfusna. Kemm jekk int miżżewweġ jew miżżewġa, kemm jekk int forsi armel jew armla, kemm jekk inti waħdek, kemm jekk inti saċerdot, reliġjuż, kemm jekk inti għandek età ta' bniedem anzjana, int min int jekk int żagħżugħ, żagħżugħa, jekk għandek qed tfittex, jekk inti ssibtulek f'ċirkustanza ta' diffikultà fil-ħajja tiegħek, tinsab fi dlama, imma ftakar f'dil kelma ta' Pawlu li tagħmillek kuraġġ, li timnilek qalbek, li tkompli tgħinek timxi fit-triq tal-ħajja. Ġesu hekk qed jagħmel illum fl-Evanġelju li smajna mħabbar lilna, Ġesu qiegħed jagħti wkoll l-aħħar pariri, l-aħħar talbiet lill-Apostli. F'dak li nsejħulu d-diskors saċerdotali ta' Ġesu skont l-Evanġelju ta' San Ġwan. Ġesu qiegħed hawnhekk jitlob lill-missier u qed jgħid ukoll mhux biss lill-Apostli imma lil dawk kollha li ġew warahom, inkluż aħna lkoll qed jgħid lill-missier qaddishom, ikkonsagrhom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek il-verità. Il-mulej jrid li aħna nitqazzu. U kif nitqazzu? Mhux biss billi nitolbu, jew billi mmorru quddiem Ġesu, dak importanti wkoll, imma nitqazzu fl-emejjel tagħna tajba li nagħmlu kuljum. Flotja li inti tgħix kuljum, inti taqdi dmirijietek, tinsab fejn tinsab, anke jekk tinsab qiegħ ta' sodda, anke jekk tinsab forsi magħluq, ma sax toħroġ f'dar tal-anzjani jew kellha f'post ieħor. Il-mulej jrid xi ħaġa minnek. Il-mulej ikompli qed isejjaħlek. Il-mulej qiegħed iqazzek permezz tal-preżenza tiegħu, permezz tal-kelma tiegħu. U l-mulej jafaqazzek ukoll anke bl-iktar emejjel żgħar pożittivi li inti tagħmel, speċjalment meta qed taħseb f'ħadd ieħor. Il-mulej jaraf għazzek anki fl-iktar ġrajiet żgħar li inti tgħaddi minnhom basta tkompli tagħti lilek innifsek.
Nitolbu lil Alla missierna biex jibatilna l-Ispirtu ta' Kristu irxoxt biex jifarraġna u jiddefendina bid-don tal-kunsill qawwi tiegħu. Aħna ngħidu wara kull talba farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Nitolbu għall-lajċi biex fil-Knisja juru mħabba u rispett għal kelma tal-presbiteri u l-isfijiet li jmexxuhom. Nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Nitolbu għall-leġislaturi u l-mexxejja tal-ġnus biex jaħdmu ħalli fid-dinja is-saltan il-verità u l-ġustizzja u r-rispett tal-ħajja f'kull waqt tagħha. Nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Għal-foqra u l-batuti biex tintraddilhom id-dinjità ta' ħajja deċenti. Nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Għalina biex għalkemm ngħixu fid-dinja ma nkunux tad-dinja u ma nintrebħux mill-ħażin. Nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Missier Qaddis dawwa lil moħħ bid-dawl tal-Ispirtu Difensur, l-Ispirtu Santu, bi skont il-weda ta' ibnek il-Aziz imexxina għall-għarfien sħiħ tal-verità bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifħiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u fuq id-dnub, fost l-aġeb tal-anġli, tela fl-ola ta' smewwiet, bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna il-membri tiegħu inqawwa qalbna, li aħna wkoll qed imorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk, f'dan il-ferħ tal-għid, imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġdulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes
u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx għanżula issirlek offerta safja. Għalhekk Mulej, ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr, birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk Mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija Ibnek fdina u tal-qawmin u tluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares li tolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' Ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk Mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. U wettaq fil-fidi u fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-Isqof Tana Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-isfid u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tiebat talbu x-xewqat ta' din il-familja li intritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm min tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insieħu nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna stqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek. Eħlissi miħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommi dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqabbina bil-ġisem quddiem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Kattar fina mulej il-grazzja tiegħek bis-sem li nieħdu f'dan is-sagrament u għamel li l-qawwa tiegħu tnaddafna biex inkunu nistgħu dejjem nirċievu dan id-don hekk kbir tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Il-ċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema.
Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum offrina d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum offrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli.
Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja u ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ.
Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o Ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum affrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżżeħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Niftakru fl-erwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' d-der. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martiri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġini. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftallet neħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftallet neħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftallet neħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina qaddisom Alla. Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja.
il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-orjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.